Tifla ta' sena u 5 xhur mietet wara l-waqgħet qoli ta' erba' solari fi blokka ta' appartamenti fi triq il-Lampara f'Baħar iċ-Ċaq. It-tifla li hija tewmija ġiet iċċertifikata mejta l-isptar wara li ttieħdet b'ambulanza. Dan l-istazzjon hu infurmat li l-każ ġara l-ħabta ta' 3 ta' wara nofsinhar u t-tifla kienet qed timxi fejn f'daqqa waħda waqgħet f'bitħa interna. Nies fuq il-post li semgħu għajjad kbir ġej mill-binja fejn seħħ il-każ qalu lil One News li l-art tal-bitħa ta' fejn waqgħet it-tarbija hija magħmula miċ-ċakk. Fuq il-post deru żewġ ambulanzi biex jagħtu l-ewwel għajnuna. Il-ġenituri tat-tifla fosthom l-omm li hija barranija ittieħdet l-isptar ukoll permezz ta' karozza tal-pulizija. L-istess nies li jgħixu fl-istess triq u kellmuna bil-kundizzjoni li jibqgħu anonimi spjegawna li nies li jgħixu fl-istess blokka fosthom serba kellha tingħata wkoll għajnuna kif kienet tbati minn xokk qawwi kawża ta' xjena traġika li rat qudiemha. Sors ieħor għalinna li t-tifla ħarġet mill-blokka ta' appartamenti f'idejn infermiera u ma deru l-ebda traċċi ta' dem fuqha iżda deret bajda karti. Intant fl-isptar hu mifhum li saru sforzi kbar biex it-tarbija tibqa' ħajja fejn anki ngħatat is-CPR iżda ftit tal-ħin wara, sfortunatament, it-tarbija mietet.